Kważi 3/4 tal-votanti ma jaqblux kif Roberta Bela mmexa dwar ir-rekit ta' testijiet tal-karozzi. Dan ħareġ minn sħariġ li sar mill-kumpaniji Esprimi li ġie ppubblikat fil-Gazzetta tat-Times of Malta fejn ġew mistoqsija 600 persuna dwar l-iskandlu li ħareġ fil-beraħ fl-aħħar xhur. Fl-istess xhur li rajna kif qabel l-membri Laburista baqgħu u għadhom jiddefendu lil dawk involuti f'dan l-iskandlu. Chats ta' WhatsApp li kienu ġew żvelati juru kif il-Ministru jinborġ u numri uffiċjali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru l-Ministeru għal-Għawdex għaddew ismijiet li direttur f'Transport Malta Clint Mansueto bilan li dawn jgħadu mit-test tal-karozza mingħajr wis diffikultà u fl-istess ħin jinxtara l-vot tagħhom. Mansueto, Filip Edric Zammit u Rol Antonio Paċ li l-koll huma uffiċjali ta' Transport Malta qed jaffaċċjaw akkużi ta' korruzzjoni u ta' influenza. Iżda s'issa l-ebda uffiċjal li jagħmel pressjoni fuq Mansueto mu qed jaffaċċja proċeduri kriminali. Fl-istħarriġ li sar dawk li wieġbu ġew mistoqsija dwar il-frażi li kien qal Roberta Bela matul konferenza tal-aħbarijiet meta kien qal li dan huwa l-mod kif is-sistema politika taħdem. Frażi li b'mod ċar u ried kif Bela ma jara xejn ħażin li diversi persuni kellmu lil persuni qrib il-Gvern Laburista jew saħansitra lil ministri nfushom biex jgħaddu faċilment mit-test tal-karozza. Total ta' 71% ta' dawk li wieġbu dan l-istħarriġ qalu li ma jaqblux il-mod kif seħew l-affarijiet min-naħa tal-Prim Ministru, fil-waqt li 17% għażlu li ma jwieġbux. Minn dawk li normalment ma jivvutawx fl-elezzjoni, 72% qalu li ma jaqblux, bi 8% tan-nies li wieġbu fost din il-kategorija qalu li jaqblu mal-mod kif ħadmu. Diversi jaqdiet appellaw lill awtoritajiet konċernati biex jevalwaw il-liċenzji li ħarġu b'tixħim permezz tal-iskandlu tat-testijiet tal-karozza sabiex tkun assigurata s-sigurtà fit-toroq Malti. Dan hekk kif il-proċess tal-noti tal-liċenzji għandu jkun wieħed trasparenti fil-waqt li jkun hemm skrutinju serju. Kemm l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina fis-Saħħa Pubblika, l-MEA u anke Doctors for Road Safety fost taqdiet oħrajn qed isejħu l-Gvern biex jieqaf jagħti dan l-iskandlu biex jaġevu lil dawk tal-qalba. U ma dawn skont dan is-ħariġ jidher biċ-ċar li fil-maġġoranza tal-poplu Malti Għawġi qed iwassal l-istess appelli sabiex verament issir ġustizzja f'pajjiżna.